Żviluppaturi, periti, kuntratturi u aġenti tal-proprjetà il-kol kienu tal-istess fehma. It-tariffi li daħlet il-MEPA l-applikazzjonijiet huma esaġerati. Il-perit Michael Falzon, president tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin qal li għandha ssir rikonsiderazzjoni tat-tariffi li qed jitqisu bħala taxxa oħra. Il-kelliema ewlieni Laburista Carmen Novella sostna li l-Gvern ma jridx iħares lejn dan is-settur bħala sors ta' aktar taxxi. Il-President tal-Kamra tal-Periti, Vince Cassar, qal li t-tariffi żdiedu b'4 jew 5 darbiet u se jwasslu biex ikompli jola il-prezz tal-bini. Il-krux ta' kollox bħala bidu fis-settur tal-kostruzzjoni hija il-MEPA. Primarjament. Il-MEPA trid tkun user friendly. Mhux burokrazija biss, kważi affarijiet għall-Perit ma kienu bla sens. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi qalet li l-mod kif il-Gvern issospenda l-iskema ta' residenzi permanenti għal 9 xhur huwa eżempju ta' tfixkil u inċertezzi bla bżonn. Saret kritika ħarxa wkoll mill-eks deputat nazzjonalista Tony Abela. Jiena nixtieq ngħid ukoll li rigward il-permanent residence scheme, jiena s'issa kemm niġix klijenti fuq din l-iskema u stħajt ngħidulhom li jrid ikollhom 500,000 euro fil-buk biex jituha regali l-Gvern. Il-Ministru Tonio Fenech iżda ma qabilx u sostna li l-barrani li jrid jixtri proprjetà f'pajjiżna irid jagħmel dan għal prezz tajjeb. Il-kelliem Laburista Roderick Galdes qal li l-Oppożizzjoni riedet tagħti s-sem tagħha biex titjieb l-iskema ta' residenzi permanenti imma baqgħet mhix ikkonsultata. Intant, Trafford Busuttil mill-Kamra tal-Kummerċ qal li hawn 50,000 proprjetà battala f'Malta illi jfisser illi mhux jirrendu attività ekonomika ta' 7 biljun euro.